Wara evalwazzjoni kummerċjali u teknika dettaljata, l-Enemalta għażlet l-offerta tal-kumpanija British Petroleum li issa ġiet fdata bil-provvista tal-NLG sa Mejju 2027. Fi stqarrija l-Enemalta spjegat li qarblet l-offerti ta' 7 kumpaniji internazzjonali stabiliti u finalment intażlet din l-offerta għax tat l-aħjar valur u sigurtà fil-provvista tal-NLG għal Malta. Il-kumpanija qalet li l-prezzijiet globali tal-NLG għadhom qed jiġu affettwati minn tensjonijiet ġeopolitiċi, iżda tbassir tas-suq jindika li l-prezzijiet mistennija jsiru aktar stabbli fix-xhur li ġejjin. Żiedet li permezz ta' dan il-ftehim qed issaħħaħ il-kapaċità tagħha li tikkontrolla r-riski tas-suq u tiżgura l-kontinwità tal-provvista matul perjodu ta' inċertezza globali. Qalet li ftehim huwa marbut mal-punt ta' riferiment ewlieni Ewropew għall-ipprezzar tal-gass naturali. Spjegat li bl-użu ta' referenza tal-prezzijiet trasparenti u rikonoxxuta internazzjonalment, il-ftehim iżomm l-ispejjeż tal-akkwist tal-NLG allinjati mal-kundizzjonijiet attwali tas-suq. Qalet li dan jipprovdi mekkaniżmu ċar ta' prezzijiet u fl-istess waqt jippermetti lil Enemalta tibbenefika minn stabilità akbar fis-suq Ewropew tal-gass u minn prezzijiet aktar baxxi. Qalet li diġà qed taħdem b'mod parallel fuq arranġamenti se jiżguraw il-kontinwità tal-provvista lil minn Mejju tas-sena d-dieħla u qiegħda ssegwi mill-qrib l-iżviluppi fis-suq internazzjonali tal-enerġija biex tidentifika l-aktar opportunitajiet vantaġġjużi għall-akkwist. L-Enemalta qalet li dan il-ftehim jikkumplimenta programm usa ta' investiment immirat lejn it-tisħiħ tal-infrastruttura tal-enerġija f'Malta. Semmiet l-investiment fil-modernizzar u l-espansjoni tan-netwerk tad-distribuzzjoni tal-elettriku permezz ta' substations ġodda, cables taħt l-art u proġetti ta' tisħiħ tal-grid biex ittejjeb ir-reżiljenza u tappoġġja d-domanda għall-elettriku. Fakret li l-pjan huwa mifrux fuq 9 snin u qalet li dawn l-investimenti huma maħsuba biex iżidu l-kapaċità, itejbu l-affidabilità u jappoġġjaw it-tranzizzjoni tal-enerġija filwaqt li jiżguraw sistema aktar sigura u reżiljenti għall-futur.